Din kienet il-finali tal-avveniment Door Slammers f'Santa Pot l-Ingilterra. It-tim Malti taż-Zoqti kaxkar il-kompetizzjoni u kiseb l-ewwel post fil-klassi tas-Six Cylinders. One News tkellem mal-membri tat-tim taż-Zoqti Racing Team għal wasla tagħhom lura f'Malta u ma qasmu magħna l-esperjenza tagħhom fil-vjaġġ tagħhom għar-rebħa. Gary Camilleri huwa x-xufier tal-vettura Ford Escort li bija rebaħ it-tim Malti. Minkejja li telgħu sabiex jirbħu u għalilna li l-għanewlieni tagħhom kien li jgħaddu mill-esperjenza meraviljuża u jinaqdu ma' nies li għandhom delizzju komuni bejniethom. Għal ukoll iltaqgħu ma' diversi sfidi fosthom il-klima li sfurzathom jissettjaw mill-ġdid il-magna tal-vettura. Daqsxejn li kjar ta' żejt u hekk li rranġajna peress li post ġdid arja differenti u hekk pa' speċi sakemm tagħmel tune-up tal-magna. Gary stqar li din mhix se tkun l-aħħar darba li jitħajjar jitla' mat-tim tiegħu jirrappreżenta lil Malta u jinsab ħerqan għal esperjenza sabiħa oħra. F'xewqa tagħna li darba oħra nerġgħu nitilgħu. Nerġgħu nitilgħu għal dik ir-raġuni tibqa' avventura li tlajna mhux għax neqsin mill-insuqu hawnhekk pereżempju. Gary qasam magħna d-disappunt li jħoss meta jkun hemm xi wħud li mingħajr ħsieb jikkonkludu li l-isport huwa wieħed wisq perikolus. Enfasizza li dan mhux minnu li minn barra l-apparat sigur li huwa meħtieġ preżenti fit-tellieqa jkun hemm ambulanza u tim mediku li jkunu lesti li jassistu f'każ ta' emerġenza. Naħseb li hu perikolus li meta tkun ġo trek għandek is-safety standards kollha. Karozza ġifieri ġol Ingilterra kif qed ngħidlek ġolqgħu trek għaddiet mill-iskudinin kollu. Minkejja l-esperjenza sabiħa li kellu, Gary xorta waħda għalilna li trakka ta' Malta hija preferuta mhux minnu biss iżda minn bosta dilettanti li bil-ħerqa iżurwa biex jikkompetu fiha. Bħala trek nistgħu ngħidu għandna waħda mill-aqwa tal-Ewropa li fil-fatt qed jiġu ħafna barranin ukoll, qed jiġu minn Sqallija, mill-Greċja, minn kullum kien. F'Novembru li ġej qed nistennew numru kbir ta' barranin li ħajġu jisuqu għaw. Finalment it-tim kollu taż-Zoqti ħad l-opportunità biex jirringrazzja lil daw kollha li permezz tal-għajnuna tagħhom il-ħolma tagħhom saret realtà u qabżet l-aspettattiva tagħhom bir-rebħa tal-klassi Six Cylinders. Nixtieq nirringrazzja l-familti li ħdimna ħafna l-sħabi li qegħdin hawnhekk dejjem warajna, dejjem dak u grazzi kbira l-sponsors li ma kinux huma ma konniex nitilgħu.